L-Aġenzija Moody's bidlet l-opinjoni tagħha dwar pajjiżna l-waħda negattiva waqt li wissiet lill gvern dwar it-tnaqqis fit-tkabbir tal-ekonomija u dwar id-dejn ta' pajjiżna. Madankollu għall-Prim Ministru Lorenz Gonzi u għall-Kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat u mhux hu li jrid jiftaħ għajnejh għar-rapport tal-Aġenzija Moody's. Li għandu joqgħod attent għal dak li qed jafżaw Moody's huwa l-Kap tal-Oppożizzjoni li ilu jaħbi dak li Moody's kitbu issa fir-rapport tagħhom mhux din-darba biss. Waqt laqa mal-Partitarji Nazzjonalisti, il-Prim Ministru reġa' ddikjara li Malta reġistrat l-akbar tkabbir ekonomiku fit-tieni kwarta din is-sena fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Skont il-Prim Ministru, Malta reġistrat tkabbir ekonomiku li huwa id-doppju tal-medja tal-Unjoni Ewropea. Wara aħna nistgħu niġu quddiem il-poplu tagħna u ngħidu Malta għadha mixja il qudiem. Malta għadha qed ikollha riżultati li huma fost l-aħjar riżultati fl-Unjoni Ewropea. Matul il-laqa Gonzi semma kif l-edukazzjoni ta' Malta hija fost l-aħjar 10 tad-dinja. Dan minkejja rapport maħruġ fl-aħħar sigħat mill-Kummissjoni Ewropea juri li pajjiżha jinsab fl-aħħar post fejn tidħol ir-rata ta' żgħażagħ li jitilqu kmieni mill-iskola. Lorenz Gonzi ddefenda l-kontijiet tad-dawlu l-ilma billi semma żieda fil-prezz internazzjonali taż-żejt anke jekk fl-aħħar ġimgħat il-prezz taż-żejt kien fl-aktar livelli baxxi għal dawn l-aħħar xhur. Fil-fatt fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru semma il-prezz taż-żejt kif kien fl-2009 iżda m'għamel l-ebda referenza l prezz taż-żejt fl-aħħar ġimgħat.